Ftehim iffirmat bejn id-Dar tal-Providenza u l-Aġenzija Support se jassigura investiment ta' €350,000 fuq medda ta' 3 snin biex persuni b'diżabilità jgħixu ħajja aktar indipendenti. Permezz ta' dawn il-fondi, 3 persuni b'diżabilità li jgħixu fir-residenza Akwarell fil-Qawra li hija amministrata mid-Dar tal-Providenza se jinxtara apparat iffinanzjat mill-Gvern. Il-Ministru responsabbli mill-inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li dan il-ftehim jissiġir la relazzjoni li l-Istat għandu ma' din id-dar. Dan il-ftehim juri li l-Gvern huwa impenjat biex ikompli jaħdem fuq relazzjoni diġà tajba ħafna li hemm bejn il-Gvern u d-Dar tal-Providenza u qed naraw li se nkomplu nimbuttaw il-kunċett ta' ħajja semi indipendenti fil-komunità. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna tkellem dwar is-sinifikat ta' dan il-ftehim b'risq persuni b'diżabilità. Dan l-agreement fil-fatt qed jiffinalizza agreement tal 3 snin li ġejjin fejn ħanaraw iż-żewġ persuni li qed jgħixu hemmhekk li għandhom disabilità fiżika u persuna oħra li se tkun qed tingħaqad magħhom fil-futur li ġej biex jgħixu fil-komunità. Id-Direttur tad-Dar tal-Providenza, Father Martin Mikallef, irrimarka li dan il-ftehim ikompli juri appoġġ bżonjus lejn ix-xogħol li jsir b'tant dedikazzjoni ma' dawn il-persuni. Dan il-finanzjament ikompli juri l-appoġġ u l-impenn tal-Gvern biex djar bħalma hija dar Akwarell fil-komunità għal persuni b'diżabilità titmexxa b'mod sostenibbli.